jaqbillek timxija. By bus, by sea, by rail equals by by. Ħaf dejtur tagħmel għal naqra taqbadda bil-deker hop on hop off. Kienu dawn uħut mill-kummenti tal-pubbliku b'reazzjoni għalhekk imsejħa ħolma illi għandu l-Ministru tat-Trasport Chris Bonnet bħala parti mis-suppost pjan biex jindirizza l-kriżi tat-traffiku. Meta mistoqsi mit-Times of Malta dwar il-viżjoni tiegħu fit-tul sabiex itaffi traffiku u kif se jtejjeb l-infrastruttura ta' pajjiżna, huwa qal illi se jkun qed jinvesti f'Integrated Transport System fejn spjega li għandu ħolma li wieħed jaqbad ferry, imbagħad bass, imbagħad metro jew monorail jew tram biex jasal minn Whitty Line għal Taqali. Mela jiena tlaqt minn Whitty Line u mxejta sal-ferry landing. Qabadt il-ferry u tlaqt. U l-ferry wassanni Bormla. Bormla qbad bass u mort ħażabbar. U ħażabbar sibt dan il-rapid transit, dan il-monorail tram, metro xinu, li ħadni direttament Taqali. Iżda din li msejħa ħolma tal-Ministru ma niżlet xejn tajjeb mal-pubbliku, fejn ħafna rrimarkaw li jaqbillek timxija għaliex probabbilment tasal qabel. Wieħed mill-kummenti jispjega kemm ma tagħmilx sens illi minn Whitty Line tmur Bormla u wara tmur ħażabbar meta tista' timxi l-bypass l-antika u tasal qabel. Intant kienu bosta wkoll dawk illi esprimew il-frustrazzjoni għal fatt li qed jingħad ħafna kliem iżda azzjoni mill-inqas, fejn spjegaw li issa tard wisq għaliex il-popolazzjoni kibret iżejjed. B'kumment minnhom jesprimi diżappunt lejn il-Kabinett u l-Gvern ta' qabela illi rikbu baż vojta f'għawdex, sinjal illi huma totalment maqtugħin mir-realtà. Fl-aħħar ġimgħat il-Ministru Chris Bonnet ippubblika strateġija sabiex suppost jibda jikkumbatti l-problema serja ta' traffiku f'pajjiżna. Strateġija li aktar ma jmur jidher illi mi qed tinżel xejn tajjeb mal-poplu Malti Wawċi.